Pajjiż ħieħ kienet jistenna risposta ċara għad-daqqa tal-pandemija iżda il-Prim Ministru ħassibha mod ieħor. Dan mhuwiex il-budget tal-pandemija. Ta' mistoqsim il-ġurnalisti eżatt wara l-budget għaliex jirrifjuta li jraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Robert Abela saħaq illi mexa skont il-prijoritajiet. Naturalment wieħed irid jipprioritizza wkoll priorities, hija kwistjoni ta' priorities f'dan il-mument. Għal darb'oħra, Robert Abela reġa' evita li jwieġeb jekk jiddispjaċih jew le għal meta qal il-mewġ jinsab fil-baħar u lil COVID warajna. U se nweġibha bl-istess mod. Pożizzjoni weġibtek u se nvarja minn dak li weġibtek dwaru diġà. Dan kien budget ukoll li twassal fi sfond ta' kriżi għar reputazzjoni ta' Malta fejn meta mistoqsim il-ġurnalisti dwar l-aħħar aħbar li l-Unjoni Ewropea ser tkun qed tieħu passi legali fil-konfront tal-Gvern rigward l-iskema tal-beħ tal-passaporti minflok ta' soluzzjoni, il-Prim Ministru nfex f'attakk partiġjan fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u ddefenda il-beħ tal-passaporti. Kieku ma kienx il-programm ta' ċittadinanza b'investiment jew il-kontribut siwi li ta' dak il-programm kieku llum. Il-probabilità kbira hija li ma stajniex inkunu f'pożizzjoni illi inħabbru parti mill-biżuri illi ħabbarna. Intant, mistoqsijek dan kienx l-aħħar budget ta' Edward Scicluna bħala Ministru, Robert Abela ma ċaħadx. Domanda simili li saret dwar il-Professur Scicluna ma naħsibx li kienet indikata li ssir illum u għal daqstant definittivament minix propensi li niddiskuti dik id-domanda. Francesco Catania, għal Net News.